11% ta' dawk li wieġbu l-istħarriġ tal-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu qalu li fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena marru ħażin ħafna. 36% qalu li marru mhux ħażin u kienu biss 2.4% li qalu li marru tajjeb ħafna. 59% qalu li n-negozju tagħhom marar mill-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Kważi 56% ddikjaraw li kienu fl-istess silma tas-sena li għaddiet, filwaqt li 15% qalu li l-ewwel 3 xhur ta' din is-sena kienu aħjar. L-Awċin jiddependu ħafna mill-Maltin li jżuru l-Gżira. Kważi 49% iżda qalu li marru ħażin bħala negozju wkoll fejn jitlu Maltin. Kważi 37% qalu li marru mhux ħażin, filwaqt li 14.6% biss qalu li marru tajjeb minn fuq il-Maltin. F'dak li huwa dħul iġġenerat minn turisti u Maltin, kważi 63% qalu li marru ħażin, 30% mhux ħażin, 7.5% qalu li marru tajjeb jew tajjeb ħafna. Minn daw kollha intervistati, 62% qalu li kellhom dħul anqas mis-sena li għaddiet. 56% qalu li l-ispejjeż tal-operat bħal dawl ilma u fuel qed jitfgħu lura n-negozju tagħhom. Kważi 60% qalu li m'hemmx domanda biżżejjed, filwaqt li 12% semmew il-burokrazija żejda.